L-iskemi finanzjarji li ħarġet l-Awtorità ta' Djar tul iż-żmien kienu ta' suċċess, kif bosta familji llum il-ġurnata huma sidien ta' djarhom. Dan ħareġ minn tweġibiet f'mistoqsijiet parlamentari differenti mill-Ministru għall-Akkomodazzjoni Soċjali Rodrigue Galdès. Waħda mill-iskemi kruċjali hija dik tal-equity sharing fejn s'issa gawdew minnha 214 il-familja. Hemm 91 familja li diġà ffirmaw il-kuntratt, 44 familja li ffirmaw konvenju filwaqt li 79 applikazzjoni oħra ġew approvati u l-applikanti qed ifittxu proprjetà. L-iskema tal-equity sharing se tiġi estiża għal dawk li jgħoddu minn 30 sena l fuq permezz tal-budget bil-gvern se jkompli jidħol għal massimu ta' 50% tal-proprjetà li tinxtara. Għal din l-iskema kummenta l-kap eżekuttiv tal-Awtorità ta' Djar Leonid McKay. Għalina daqskemm importanti li jkollna stok ġdid ta' social housing, daqshekk huwa importanti li jkollna aktar u aktar persuni li jsiru sidien ta' darhom. Identifikajna numru ta' kategoriji li mingħajr l-għajnuna tal-Istat, mingħajr l-għajnuna tal-Awtorità ma jistgħu qatt isiru sidien ta' darhom. Iżda din ma kienx l-unika skema li ħarġet l-Awtorità ta' Djar sabiex tkun tajnuna l-bosta familji Maltin u Għawċin. Fost dawn hemm il-benefiċċju tal-kera fejn fl-aħħar aġġornament dwar din l-iskema ħareġ kif is-sena l-oħra 3437 familja gawdew minn kważi 6 miljun euro bejniethom. Din l-għajnuna tiġi kalkulata b'tali mod li l-ħlas tal-kera ma jeċċedix 25% ta' dħul ta' dawn il-persuni. Skema oħra hija dik għall-irranġar u tkomplija tal-ewwel residenza. Hawnhekk naraw kif il-medja li ngħatat lil benefiċjarji kienet tammonta għal 2900 euro. Fil-fatt is-sena li għaddiet kien hemm 188 persuna li lestew ix-xogħol fir-residenza tagħhom wara li gawdew mill-iskema. L-investiment għal dan ammonta għal kważi €500,000 euro. F'mistoqsija parlamentari oħra ħareġ li mill-iskema tal-10% depositu fuq xiri ta' proprjetà, l-Awtorità f'aktar minn sena rċeviet 336 applikazzjoni. L-applikazzjonijiet sottomessi qed jiġu proċessati f'qasir żmien fejn sal-aħħar tas-sena l-oħra diġà kien hemm 121 benefiċjarju li ffirmaw konvenju b'investiment ta' kważi €2 miljun. Skema oħra ta' suċċess kienet dik ta' social loans li permezz tagħha bosta persuni saru sidien ta' djarhom. Fil-Parlament il-Ministru wieġeb kif s'issa gawdew 213 il-familja minn din l-iskema. Minn dawn 131 familja ffirmaw il-kuntratt, 28 familja iffirmaw il-konvenju, filwaqt li 54 familja iffirmaw ftehim mal-Awtorità ta' Djar sabiex igawdu minn din l-iskema.